Novella oħra li se naqra llum li se naħodha minn dal-ktieb Arja Friska, imma Arja Friska numru 2 huwa ġabra ta' novelli. L-istorja jisimha L-Emigrant u kitiba Lawrence Mizzi. Din il-novella għandha frażi li irrid ċertu spjegazzjoni x'nagħmel. U din il-frażi hija żwieġ bil-prokura. Dan kien ikun żwieġ legali bejn żewġ persuni li jgħixu f'żewġ pajjiżi differenti. Ħafna drabi ir-raġel ikun Malti jgħix l-Awstralja, il-mara tkun għadha jew it-tfajla tkun għadha Malta u biex hija tingħaqad mar-raġel tagħha ikun jeħtieġ li jsir dan iż-żwieġ legali bil-prokura. Sakemm mbagħad tiltaqa' miegħu fiżikament meta tasal lura l-Awstralja jew l-Kanada jew l-Istati Uniti jew pajjiżi oħrajn fejn kien jeħtieġ li tiltaqa' ma' żewġha. Għalhekk l-istorja jisimha L-Emigrant ta' Lawrence Mizzi. Laqatni mill-ewwel. Kien raġel x'aktarx qsajjar b'kappell gris bil-faldi kbar m'għaddas ġo rasu. Kien imkeffen f'libsa sewda ta' djagunar li dari l-irġiel kienu jagħmlu għattieġ u wara li sservihom għal mamudijiet u l-funerali kollha kienu jispiċċaw biex imbagħad jindifnu biha huma. Kien qiegħed iserraħ fuq żewġ bagalji daqsiex. Mit-tikketti li kellu minn waħla magħhom indunajt li l-ħabib tagħna kien ġej mill-Awstralja. Mhux tab xejn dirajjin, minn waqt għal ieħor kien joħroġ maktur u jimsaħ l-araq minn fuq ġbinu. Sħana bħal dik, ma nafx kif kien qiegħed jissapporti l-ġlek fuqu. Minn waqt għal ieħor kien jitlaq il-bagalli u jmur iħares ta' sabar lejn għawdex. Għadu ma jidirx, għalli darba minnhom waqt li baqa' jħares lejja jistenna tweġiba. Iżda jiġi ta' serraħtlu rasu. Dal-baħar mhu xejn, dan mal-temp tas-sajf. Imma qed tardja ħafna, suppost nitilqu issa u għadu lanqas jidher. Iżda jiġi żgur tennejtlu biex nikkalmah. Ejjejt? Mhux bil-fors, taf kemm li ġej. Nifhem jien il-fuq minn 50 siegħa u bil-kemm ma laqtajn majn. Għandek raġun, u dik il-ġakketta tkompli ddejqek. Ħallejta fuqi minħabba il-karti u l-passaport. Dan il-mol ma niftakrux jien. Mela kemm ilek nieqes? Umur ta' bniedem. 32 sena. Daqshekk inni. Ġieli ġejt qabel. Le, weġibni. Mbagħad bħal qatt jaħsibha u wara ftit żied. Dejjem kelli xewqa kbira li niġi iżda daqqa ħaġa u daqqa oħra bqajt hemm. Mbagħad mietu missieri u ommi u l-ħajra bħal naqsitli, ma nafx kif. U reġa' mar jittawwal. Jekk qed nara sew ġejta, għalli kollu ferħan meta reġa' lura. Se tibqa'? Staqsejtu. Jew ġejt għal ftit. Aqqas nafta, kieku hawn nixtieq nibqa', issa nara. Għandek lin-niesek hawn. Semmura għand it-tifla tal-kuġina. I kieku offrit li żommni magħha, anki żewġa kitibli, issa nara. Jien hawn nixtieq immut. U kif għalhekk ħa nifs twil u reġa' mesaħ l-araq li qisu ma rid jieqaf b'xejn. Kien il-ħin kollu jħares lejn għawdex bħal wieħed li kien fuq xwiek kbir. F'nofsija għandu jagħmilha le? U naħseb anki f'20 minuta? U għal dal-kliem ħarruh. Int mnejn int? Staqsejtu bil-konfidenza. Mix-xara. Mela bħali. Jaqgħu ġejt għall-festa. Il-festa kieku nixtieq nara ħafna, iżda l-akbar xewqa li għandi li nara l-bambina. U kif għalhekk għajnejh bdew jibbru. Billi rajtu xi ftit batut, meta trakka l-vapur, entu jtella l-bagali. Għadna għalina fil-pruwa. Biex inkun qed xi ħaġa staqsejtu kien x'għażib. Kienet mistoqsija barra mill-loka.
imma x-xwejjeħ ma ddejjaqx. Bilkemm ma ħax pjaċir li kont għamiltielu. Ħanajdlek. Jien kont inkellem xebba minn nadur u kont inħobba. Ix-xogħol hawn għawdex kien batut u tħajjart nitla l-Awstralja. Ħuti kienu telgħu qabli u bdew iġennuni. Insomma fl-aħħar tajta l-immur. Nies l-arusa riedu li niżżewġu u nitilgħu. Iżda jien kont sejjer għand ħuti u ma kellhomx fejn iżommuna t-tnejn. Allura qtajta li l-ewwel nitla' jien. U meta nkun għamilt xi solt u xtrajt id-dar, ninżel għaliha, niżżewġu u nitilgħu. Ma ħaditx pjaċir u niesa anqas. Iżda insomma fl-aħħar aċċettat. Imma l-bniedem jipproponi u Alla jiddisponi. Meta għaddew sentej batt ngħidilha biex flok ninżel niżżewġu bil-prokura. Iżda għaliex ma nżilx kif kont wetta? Għax bżajt li jekk ninżel ma tkunx trid titlali. Omma u missiera kienu kibru u ħsibt li kienet seġġelni nibqa' hawn. Barra minn hekk kienu qaluli li jekk ninżel ma kinux jerġgħu jtuni l-flus għall passaġġ. Kont irrid inħallas kollox minn buti. Allura ma rridx tiżżewweġ bil-prokura, staqsejtu biex nerġa' nqabdu l-fil. Le, baqgħet tinsisti li ninżel għawdex u nagħmlu t-tieġ hawn. Imbagħad indaħlu ħuta fin-nofs, kitbuli u qaluli li jien ma kontx raġel, li inqas minn kelmti u waslu biex lewni li dawk kienu kollha skużi tiegħi u li kont qed inħares lejn ħaddieħor. Insomma, qaluli bli għandi u m'għandix. Jien m'għandniex ngħidu ħadd għalija u ksirniha. Allura bqajt ma żżewwieġġ. Mhux għax ma ltqajtx ma' okkażjonijiet, niftehmu, imma ibni, ħanajdlek, inti għadek ħalib ommok fi snienek. Il-qalb darba tħobb. Tajtx kemm batu joħdbuni, iżda jien qatt ma ridt. Ma kienx imnalla, qedtlu jien. Hekk kienu jgħidu missirijietna. Mhux hekk hu. Ma nafx ibni, ma nafx. Waqtiet aħna nħobbu waħlu kollox falla. Kieku jien ma tajtx każ tal-ispejjeż jew kieku hi qablet li tiżżewweġ bil-prokura, kieku t-tnejn konna nispiċċaw xort oħra. Meta nħares lura nara kemm kont tiblaħ u ħlejt ħajti. Hawnhekk waqaf u dierli li rajt lil xoftej jirtodu. Issa nbilli għandi l-flus, ndaqqalhom fajni, laqas lil min inħallihom ma għandi. M'għandekx it-tifla tal-kuġina. Veru, ma dik mhux demmi. Intix tifhem? Mhux binti dik. Mejjilt waħda rasi biex nurih li ma kontx qed naqbel miegħu għal kollox, iżda ma rridx noqgħod inħaqqa miegħu. Ma nafx għaliex, kont ġbit lejh u bdejt nitħassru. U hemm tintemm l-ewwel parti tal-istorja.